Hemm miktub, programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Nselmilkom ħbib tiegħi u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub ta' fuq bħalissa qegħdin niddiskutu l-eżilju ta' 2730 sena li wasal biex jispiċċa wasal fit-tmiemu. U f'dana il-programmi f'din is-sensiela ħan niddiskutu il-qasma bejn il-poplu tagħna bejn id-dar ta' Iżrael u id-dar ta' Ġuda u naraw meta seħħet din il-qasma, naraw x'ġiel li ssir din il-qasma u meta ser jerġu lura il-poplu ta' Iżrael biex jingħaqad mal-poplu ta' Ġuda. Dan huwa dak li aħna nsieħbuh bħala il-qawmien spiritwali, il-revival kbir li qed nistennew iseħħ mad-dinja kollha li ma tantx forsi nistgħu nifhmuh għaliex għadna qatt ma rajna xi ħaġa daqshekk kbira fuq din l-iskala, allura aħna forsi ma nifhmuhx. Għalhekk fil-fatt Pawlu jsejħilna jgħidilna li dan huwa misteru kif aħna ħaniġu aċċettati lura kemm bħala jekk inti parti mill-poplu Iżraelit u kemm jekk inti minn dawk il-ġentili li issa tajt ħajtek il-Jaxwa, inti issa imdaħħal spiritwalment mad-dar ta' Iżrael u dina fl-aħħar mill-aħħar hija l-qofol tal-istorja ta' Liben il-Ħali, il-famuża parabola ta' Liben il-Ħali fejn aħna dejjem ġejna malma li kien hemm dawk iż-żewġ taħwa li wieħed baqa' ma' missieru imma l-ieħor ħasemu telaq fid-dinja jixxara u meta spiċċa bla flus u bla ħbieb u jiekol mal-ħnieżer fil-maqjel iddeċida li jindem u jerġa' jmur durant missieru. Li fil-fatt l-istorja hija dik li hi mhux qed ngħid li mhijiex hekk, imma ma jfissirx li hija li nkun spjegazzjoni ta' dik l-istorja, l-ispjegazzjoni l-oħra hija illi dak ir-raġel li jirrappreżenta l-Alla l-missier u dawk iż-żewġ ulied wieħed jirrappreżenta t-tribu ta' Ġuda li ieħor jirrappreżenta id-dar ta' Iżrael, id-dar ta' Ġuda baqgħet tgħix ma' missiera, mentri id-dar ta' Iżrael telqet marret fid-dinja bħalma qed naraw illum id-dar ta' Iżrael tiġri mxerda mad-dinja kollha, kif ħanaraw fi programmi oħra anki ġiet profetizzata illi jgħixu man-nies tad-dinja u jiksu l-liġi talla billi anke jieklu dak li mhux suppost jieklu, jiċċelebraw festi li mhux suppost jiċċelebraw u nsow il-festi talla. Imma se jkun hemm żmien meta kif ħanaraw fi programmi oħra dawn in-nies ħajiddejqu dawn in-nies ħajiġbaw għax jafu li mhux qed jgħixu fil-verità. U Alla qed isejħilhom lura u se jerġgħu jmorru lura. Dak hu Liben il-Ħali, id-dar ta' Iżrael li marret mad-dinja, tkaxkret mad-dinja, issa ddejqet trid tindem trid tiġi lura u Alla bidejh miftuħa se jilqagħhom il għaliex għax id-dar ta' Iżrael għada l-poplu tiegħu. U spiċċajna l-ewwel programm billi qrajna l-iskrittura ta' Ġeremija kapitlu 33 vers 3 fejn jgħid sejjaħli u jien inwieġbek u ngħidlek bi ħwejjeġ kbar, ħwejjeġ mistura li int ma toħlomhomx. U dan jirreferi għalih ukoll Pawlu meta kien qed jikteb littra lill-Rumani jispjegalna x'inhu huma l-ħwejjeġ il-mistura u fil-kitba tiegħu lir-Rumani kapitlu 11 versi 25 Pawlu jgħid hekk, ma rridx li ma tkunux tafu, ħuti. Dan il-misteru li ma tmorrux taħsbu li intom xi orrif. L-ebbusija tal-qalb li waqgħet fuq parti minn Iżrael teqpa sakemm tidħol il-milja tal-pagani. U hekk Iżrael kollu jkun salf kif inhu miktub. Mela Pawlu qed jgħidilna l-isma' kien hemm il-qasma, id-dar ta' Ġuda baqgħet ġew Iżrael, id-dar ta' Iżrael ġiet infraxa mad-dinja kollha. Imma daw ser jerġgħu jiġu lura. Sakemm jiġu lura Alla permezz ta' dak li għamel Jaxua għalina fuq is-salib fetaħ it-triq għal dawk li mhumiex parti mid-dar ta' Iżrael. Imma ara ma tikbrulkomx raskom issa ara ma taħsbux li ħadtu post Iżrael bħalma ħafna predikaturi moderni jippritkaw dik li nsejħula ir-replacement theology. Il-Knisja moderna, il-Knisja Kristjana qatt ma ħadet post Iżrael f'għajnejn Alla. Iżrael jibqa' Iżrael għal-mulej. Imma fil-ħniena mensa tiegħu għoġbu jiftħilna triq u allura bagħat il-libru sabiex kun jista' jmut sabiex jiftaħ it-triq għalina li darba konna ġentili imma issa ġejjin lura lejn il-mulej. Dan huwa l-misteru qed jgħidilna Pawlu, dan huwa l-misteru li jekk Alla qed jgħidilna f'Ġeremija illi jekk intom issejħuli jiena nwieġeb u nurikom x'inhu dan il-misteru.
U dan huwa l-misteru ħbib tiegħi, illi aħna qed nerġgħu niġu aċċettati lura biex spiritwalment inkunu parti minn Iżrael. Dan huwa l-qofol tal-mewta ta' Jaxua fuq is-salib. Din l-istorja kollha fil-ktiodba tal-Bibja. Il-qasma tal-poplu tal-Alla u li Alla qed jerġa' jġibhom lura magħhom se jġib anke dawk li jaċċettaw il-Jaxua u jsiru ħaġa waħda. Bħalma spjegajnilkom anke fl-ewwel programm biex ma noqgħodux nirrepetu dejjem l-istess. Imma nerġa' ngħidilkom jekk intom ikolkom xi mistoqsijiet x'tagħmlu, dejjem iktbulna, idħlu fuq il-website tagħna messianicmalta.org u minn hemmhekk tistgħu tibatulna l-emails illi aħna nkunu nistgħu nirrispondu jekk ikolkom xi diffikultajiet jew xi ħaġa li ma tifhmux f'dak li nkunu qed ngħidu. Dana il-misteru kbir hija l-mowġa tal-Ispirtu Santu li bħalissa qegħdin nistennew biex tiġi fuqna. Qed nistennew revival kbir illi diġà beda il-mulej diġà qed isejjaħ clusters ta' nies minn madwar id-dinja kollha u naqra din il-mowġa trid tilħaq momentum kbir ħafna illi anke fl-aħħar żminijiet naraw li ż-żewġ xhieda id-dar ta' Ġuda u d-dar ta' Iżrael ikunu qed jippritkaw mad-dinja kollha, jkunu qed jevanġelizzaw mad-dinja kollha sabiex kemm jista' jkun irresqu nies lura lejn Alla il-Missier. Dak huwa l-ikbar revival li qatt se jkun seħħ fid-dinja. Permezz bħalma rajna fil-programmi l-oħra iż-żewġ xhieda fil-ktieb tar-Rivelazzjoni permezz tad-dar ta' Ġuda u d-dar ta' Iżrael. Il-problema hi li ħafna irridu xi ħaġa ġdida. Illa li huma mdejqin jafu li hemm ċertu tagħlim huwa fals, ċertu tagħlim huwa imqarraq u anke naraw nies li qed jiċċelebraw festi tad-dinja ma mhux festi tal-mulej u l-mulej se jiftħilhom għajnejhom dawn in-nies sabiex jerġgħu lura għal triqatu. U daw huma dawk in-nies li litteralment qed iffittxu l-mulej anke bidmuh f'għajnejhom ħabib tiegħi. Nies li għaddejjin minn problemi, nies li ma jifilħux aktar taħdem is-sistema tad-dinja, għax is-sistema tad-dinja qarrija u bidmuh f'għajnejhom qed jikbu lejn il-mulej biex jgħinhom u l-mulej qed jisma' dan it-talb. Il-mulej qed jisma' dan it-talb. Jekk naraw x'qed jiġri anke pereżempju fl-Afrika u fl-Asja, nies li ħerġin minn knejjes kattoliċi u minn knejjes pentekostali karizmatiċi u evanġeliċi illi il-mulej qed jgħidilhom isma' intom tridu timxu mal-kelma tiegħi din il-verità u llum qed jiskopru x'inhi l-verità. U qed jitilqu minn dawn il-knejjes li huma magħmulin mill-bniedem sabiex ikunu jistgħu jimxu wara il-kelma tal-Alla. U għalkemm din hija xi ħaġa ġdida dina il-mowġa ta' revival li aħna qatt ma rajna bħala, imma fil-fatt mija ġdida xejn. Din hija xi ħaġa li kienet profetizzata ħafna snin ilu. U ħanitkellmu fuq dal-affarijiet. Kif il-mulej għalilna jekk intom tfittxu l-wiċċi jiena nisma'kom mis-sema. U dak li qed jiġri bħalissa. Xi ħaġa li Alla qal 3000 sena ilu qed terġa' qed illum qed isseħħ, qed narawha bajnejna. U tista' tkun diffiċli ħafna sabiex tara x'qed jagħmel Alla jekk inti qed għandek qalbek magħluqa u ma tridx tara x'qiegħed jagħmel Alla f'dawn l-assembli żgħar saħansitra anke fid-djar. Illa li għax aħna l-mentalità ta' knisja tagħna hija xi knisja kbira pereżempju ħansemmu knejjes bħalma għandhom Benny Hinn, Creflo Dollar, Joel Osteen. Pereżempju, Joel Osteen għandu waħda mill-ikbar knejjes fl-Amerika, jgħidu li għandu mal-10,000 ruħ fil-knisja tiegħu. Niddubita kieku jkollha ssir il-ħatfa tal-knisja, illum kemm minn dawk l-10,000 ruħ ser jinħatfu. Anzi għandi d-dubju tiegħi jinħatafx Joel Osteen. Imma daka programmi oħra fejn nitkellmu fuq daw in-nies nafu li ħajkunu min jattakkana għax jedunna li ma tistax issemmi ismijiet ta' nies m'għandi l-ebda problema jiena ngħid li ċertu nies qed jgħalmu tal-infarts u allura biex in-nies ikunu jafu bihom u ma jisimgħuhomx tistedilhom min huma. Fl-aħħar mill-aħħar li ma tistax
tagħmel dal-affarijiet hija xi ħaġa li hija miktuba fil-liġi u daw l-istess nies li attakkawna ma nistgħux insemmu dal-ismijiet min-naħa l-oħra jgħidu li l-liġi m'għadix tot, imma hawnhekk biex taraw l-ipokrazija ta' daw in-nies sa fejn jaslu sabiex ikun jistgħu jakkwistaw dik il-ħakma li dejjem kellhom fuq daw in-nies li jkollhom qudiemhom għax fl-aħħar mill-aħħar dik li din hija ħakma jżommu in-nies taħthom b'dak li jgħidu ibeżżawhom u psikoloġikalment ikollhom ħakma kbira fuq dawn in-nies li disgrazzja minħabba fek qegħdin iżommuhom milli jisimgħu dak li Alla qiegħed jgħidilhom fil-verità. Ma kif qed ngħidilkom tista' tkun diffiċli għalhekk tista' tkun diffiċli għal dawn in-nies biex jaraw Alla x'qiegħed jagħmel f'daw il-clusters ta' nies mad-dinja kollha nerġa' ngħid inklusa u Malta. U Alla qed iqajjem moviment ġdid għalina qatt ma neħbħalhom huwa l-istess moviment illi fuq kien jippritkaw l-apostli 2000 sen ilu u qed jerġa' jqum sakemm jiġbor il-momentum tiegħu. Huwa moviment beruq sodi fl-orakli tal-Mulej. Mhux xi moviment li beda mill-mexxejja tal-Knisja Moderna llum hekk imsejħa Knisja pereżempju jien naf bħalma naraw ħerġin minn ġewwa l-Amerika. Knies Evanġeliċi li ħarġin minn ġol Amerika. Mhux fuq dan it-tip ta' moviment qed nitkellmu fuq moviment spiritwali illi Alla qed jiftaħ l-għajnej ta' daw in-nies, qed jiftaħ għajnej daw in-nies sabiex jimxu mal-kelma tiegħu. Huwa moviment beruq fl-orakli tal-Mulej. U għalhekk dawk li sejħu lilhom infushom profeti moderni għadhom mhux qed jaraw ix-xogħol tal-Ispiritu Santu li qed jagħmel għaliex għax quddiem għajnejhom għad għandhom it-tagħlim fals li ġew malma u allura issa ma jistgħux jaraw dak il-Mulej qed jagħmel fir-realtà f'din id-dinja. Disgrazzjatament ħafna minn daw il-mexxejja u profeti moderni jibżgħu li jitilfu xogħolhom u allura jitilfu il-ħobża tagħhom jekk in-nies mill-kongregazzjoni tagħhom iqumu għall-verità. L-importanti li meta nkunu qed inwasslu l-messaġġ ikollna xi erba' quddiem jollu jdejhom jgħidu ammen u allelujja u neqgħu għaddejjin. L-importanti li l-ħakma tagħna fuq in-nies qiegħda hemm fil-fatt anke jagħtu ċertu pożizzjonijiet fil-komunità lil ċertu nies speċi jkunu qed jixtruhom minn fuq il-pulptu bil-pulit sabiex naljenawhom u ma ntuhomx iċ-ċans li jisimgħu il-verità u allura jkunu jistgħu jistaqsu u jġibu xi qasma. Dan huwa dak l-istess li ġara 2000 sen ilu ħbib tiegħi m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. 2000 sen ilu dal-affarijiet ġraw ukoll nies li ġew imħallsa biex jiġdu fals kontra Jaxua il-Messija. Meta minn hawn ftit żmien ieħor nkunu għaddejjin minn dak iż-żmien hekk imsejjaħ l-inkwiet ta' Ġakob, magħruf ukoll bħala it-tribolazzjoni kbira, dak kollu li jista' jiġi mrijat ħbib tiegħi ser jiġi imrijat. Hekk tajt il-kelma. Ejja ħanaraw x'inhu iż-żmien l-inkwiet ta' Ġakob. Jekk immorru fil-ktieb ta' Ġeremija kapitlu 30 vers 7, il-Mulej permezz ta' Ġeremija qed jgħidilna hekk. Għax kbiru dak il-jum u m'hemmx bħalu żmien ta' dieqa ikun għal Ġakob imma minnu joħroġ salf. Hawnhekk Ġeremija qed jipprofetizza fuq l-aħħar żminijiet. U f'dan il-vers jirreferi għalih Jaxua fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 vers 20 fejn Jaxua jgħidilna hekk. Itolbu li l-ħarba tagħkom ma tiġrix fix-xitwa jew nhar ta' Sibt. Għax imbagħad kien hawn dieqa kbira mill-bidu tad-dinja sa issa għadu qatt ma kien hawn bħala u anqas ikun hawn. Mela qed naraw ir-referenza li Jaxua qed jagħmel fuq id-dieqa li ħajkun hawn fid-dinja l-istess bħalma irrefera Ġeremija meta kienet jitkellem fuq l-aħħar żminijiet. Interessanti li naraw vers 20 jgħid li itolbu li l-ħarba tagħkom ma tiġrix fix-xitwa jew nhar ta' Sibt. Din hija xi ħaġa li pastors tal-knejjes Kristjani moderni llum mhux kapaċi jirrispondu. Jiena naf min mar saqsa l-pastor tiegħu u qallu x'qed jgħid bih Jaxua dan il-vers, imma il-pastor ma kienx kapaċi jirrispondih. Għaliex għax jekk jirrispondih, allura jrid jammetti li fl-aħħar żminijiet il-poplu
Talla irid ikun qed iżomm is-sibt qaddis għax dak li jfisser. Itolbu li l-ħarba tagħkom ma tkunx fil-jum tas-sibt. Imma jekk nammettu dan, ikonna nammettu li l-jum tas-sibt illum għadu qaddis għall-mulej, allura nażlu li qasbis nistudjaw fuq dan il-vers għax hekk nistudjaw ħa niskopru l-verità. U allura ngħidu ma nafx nirrispondik. U dik hija r-risposta li tieħu meta tistaqsi fuq dan għall-vers Mattew 24 vers 20. Morru saqsu l-pastors tagħkom u waraw ix veru tieħdu din ir-risposta. F'dan iż-żmien, fl-aħħar żminijiet jiġifieri li aħna nemmnu li bdew bil-mod il-mod, is-sistema ta' twemmin spiritwali mibnija fuq sisin dgħajfa, ġifri fuq twemmin ħażin, fuq twemmin qarrieq, kollha ser jaqgħu bħalma taqa' dar mibnija fuq ir-ramel. U r-riżultat se jkun li ħafna jaqgħu jintilfu meta jaraw illi wara dak is-snin kollha jisegwu l-pastor tagħhom. Issa dak li jemmnu mhuwiex veru daw in-nies ħajintilfu għax ikollhom qalb ifittxu l-verità. Ara x'responsabilità għandhom daw in-nies li jgħallmu meta ma jgħallmux il-verità, meta jgħallmu l-qerq. Mhux forsi għax iridu, imma għax huma ġew imqarqa meta studjaw dak li studjaw fejn studjaw. Imma dawk li verament qed ifittxu l-verità ser jindunaw li dan kollu huwa xogħol Alla. U dawk ma jaqgħux. Dawk jaqbgħu sodi, dawk jgħidulu mulej x'in il-verità, isejħulu, jikbu bil-moħħ f'għajnejhom u l-mulej ikellimhom għax hekk qalilna f'Ġeremija 33 vers 3. Sejħuli u jiena nirrispondikom. U jekk tistaqsuni x'in il-verità, jiena ngħidilkom x'in il-verità. Bħalissa għaddej dan il-qawmin spiritwali mad-dinja kollha. Huwa qawmin silenzjuż. Qawmin silenzjuż jiġifieri ma ħanix naraw daw il-ħafna teatrini li naraw pereżempju bħalma jagħmel Beneħin li tajjer il-ġlek u tibda tara nies jaqgħu mal-art u min jonfoħla u min jixxejkelem u min jolli saqajhu n-nies jaqgħu. Dan mhuwiex xogħol l-Ispiritu Santu, xogħol l-Ispiritu Santu huwa li jwassal il-verità fil-qlub. Dak hu xogħol l-Ispiritu Santu mela noqogħdu nxejru l-ġlek u jaqgħu n-nies. Bħalma qed ngħidulkom, hawn min li kulħadd jisma' bih huwa dak tal-aħħar żminijiet. U dan se jinsemgħu bih permezz taż-żewġ xhieda, id-dar ta' Iżrael u id-dar ta' Ġuda. U x'qiegħed jiġri f'dan il-qawmin fil-preżent? Alla bħalissa qed isejjaħ lura l-poplu tiegħu lura għall-mixja li kienu jimxu Abraham, Iżak u Ġakob. L-istess bħalma wiegħed li se jagħmel skont il-profeta Malakija f'kapitlu 4 vers 4. Jew inkella għaliex fil-Bibbja bil-Malti hemm żewġ verżjonijiet differenti, tista' tkun Malakija kapitlu 3 vers 22, jiddependi liema Bibbja għandek. Imma x'qed jgħidilna Alla permezz tal-profeta Malakija fl-aħħar kapitlu tal-ktieb tiegħu. Ara x'qed jgħidilna? Infakkarkom biex taqraw il-ktieb kollu u dan il-ktieb jitkellem fuq l-aħħar żminijiet, fl-aħħar biċċa tiegħu Alla jitkellem fuq l-aħħar żminijiet. Illa lix fil-bidu tal-ktieb ta' Malakija qed ikellem lill-qassisin, qed ikellem lill-mexxejja, qed ikellem lill-pastors illi qed jonfqu l-flus li jiġbru mingħand in-nies ħażin u biex igawdu huma mhux biex jonoraw il-Alla. Imma t-tieni biċċa ta' dan il-ktieb titkellem fuq l-aħħar żminijiet. U wara x'qed jgħid Alla permezz ta' Malakija. Ftakru fil-liġi ta' Mosè, il-qabbej tiegħi, fil-praċetti u l-kmandamenti li jiena fuq Ħoreb ordnajtlu għal Iżrael kollu. Mela hawnhekk qed jgħidilna Alla li fl-aħħar żminijiet ftakru biex tkunu qed tagħmlu dak li miktub fil-liġi ta' Mosè li jiena tajt il-Mosè, il-praċetti u l-kmandamenti tiegħi, ara li żommu l-festi tiegħi, ara li żommu s-sibt qaddis, ara li tiklu biss ikel li huwa nadif, tiklux laħam maħmuġ. Dan huwa dak li ordnajt lill-Iżrael kollu. Issa jekk inti llum tkun parti minn Iżrael, ma tistax tkun parti minn Iżrael imma teqpa' twebbes rasek u tajt li l-liġi ta' Mosè mhijiex għalina. Għax allura qed tgħid li l-ktieb ta' Malakija nistgħu naqbduh u narmuh
ħafna diġà kieku jistgħu jagħmlu hekk peress li parti minnu hija qed jakkuża lil mexxejja tal-knejjes bis-serq ta' flus kieku jistgħu jarmuh, imma din hija raġuni iktar soda għalfejn kieku jistgħu jagħmlu hekk jagħmluh. Ejja ħankomplu Malakija, kapitlu 3, vers 23 fuq il-Bibja li għandin, ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel jasal jum il-mulej u jum il-biża'. Da diġà tkellimna fuq il-programmi taż-żewġ xhieda qed jitkellem fuq l-ispirtu ta' Elija u mhux fuq il-profeta as-saġġ. U vers 24 ikompli hekk, u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad tal-art u nħalliha tinqered. Mela, kif qed taraw il-messaġġ ta' Alla huwa sabiex induru lejh u niftakru fil-liġi li Alla ta' lil Mosè biex aħna nagħmlu. L-10 kmandamenti kollha kemm huma, inkluż neqpa' ngħid u ninsisti ir-raba' wieħed li jgħid ftakar biex iżżomm is-sibt qaddis. U kif qed naraw dan il-qawmien spiritwali mhuwa xejn ħlief li dawk li qed jisimgħu l-Alla jkellimhom jindmu u jduru lura sabiex bħala Abraham, Iżak u Ġakob jimxu b'ubbidjenza ma' Alla. Jekk inti tattendi xi knisja, jekk inti mexxej ta' knisja fejn tgħid illi l-liġi tal-Alla ma tixtod, allura issa m'għandniex għalfejn nadurawh bħalma kienu jidrawh Abraham, Iżak u Ġakob, jiddispjaċini ngħidlek illi il-messaġġ li qed wassal jew il-messaġġ li qed tisma' huwa fals. Dan insaħħu b'dak li tgħid l-Iskrittura bħalma qed ngħidilkom fil-ktieb ta' Malakija. Morru l-ktieb ta' Malakija huwa qasir ħafna, morru araw b'għajnejkom u studjaw dak li qed ngħidulkom. Il-għax xi ħaġa importanti. Dawn mhumiex affarijiet illi nistgħu nwarbuhom. Alla tahomna daw biex nagħtu każhom. Dan huwa iż-żmien ta' indiema. Meta l-mulej qed isejjaħlek biex iddur lejh. Mhux sempliċement taċċetta li għax huwa bħala situ sal-futur tiegħek u tieqaf hemm. Imma trid tagħmel indiema. X'inhi l-indiema? Indiema huwa żmien li inti toħroġ mit-twemmin pagan ta' tradizzjonijiet tal-bniedem u letteralment verament induru lejn it-tagħlim u l-istruzzjonijiet ta' Alla. Dan huwa dak li Alla qed jgħidilna permezz tal-profeta Ġeremija. Ara xejdilna f'Ġeremija kapitlu 31 u ħanaqraw 3 vrus minn vers 31 sa 33. Nista' ngħidilkom li daw it-3 vrus nistgħu nagħmlu programmi ta' sena sħiħa u nispjegaw x'qed jgħid il-mulej. Araw x'qed jgħid f'daw it-3 vrus. Ġeremija 31 vers 31. Araw. Għad jiġi żmien oraklu tal-mulej meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mela diġà qed naraw hemm il-qasma u Alla se jagħmel patt magħhom ġdid. Mhux bħal patt li għamilt ma' missiriethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom. Oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem oraklu tal-mulej, inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Mela x'qed jgħid Alla qed jgħid meta jibda jseħħ dan ir-revival, meta d-dar ta' Iżrael u d-dar ta' Ġuda jibdew jingħaqdu, jien ħanpoġġilhom fid-dar ta' Iżrael, id-dar ta' Iżrael ħanpoġġilhom il-liġi tiegħi f'qalbhom. Mela araw l-affari, mela kien hemm żmien meta l-poplu tiżomm il-liġi tal-Alla. U mbagħad ħafna jgħidu li ma baqgħetx tot, immissa fir-revival li ġej ħanerġu nibdu nżommu l-liġi tal-Alla. Allura x'sens jagħmel illi llum ngħidu li l-liġi ma tixtot? Jekk kienet u ħatkun għaliex m'għadix. L-istess jgħid l-Apostlu Pawlu fil-ktieb fl-ittra li kiteb lil Lut. U jekk imorru fil-ktieb tal-Lut, kapitlu 8 versi 6 u 10 jgħid hekk. Issa il-misteru li kiseb Kristu huwa daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi daqskemm huwa aqwa l-patt li tiegħu huwa il-medjatur. Għaliex hu patt mibni fuq wedied aqwa. Vers 7. Għax kieku dak l-ewwel patt kien perfett, ma kienx kien hemm għalfejn jagħmel patt ieħor floku hawnhekk fejn ħafna
jgħidu li għara l-ewwel patt li Alla għamel ma kienx tajjeb għax ma kienx perfett. Mhux il-patt li ma kienx perfett, imma il-mod kif trattawh in-nies. Għaliex Alla kull ma jagħmel huwa perfett, Alla kull ma jagħmel huwa sewwa. Jekk inti qed tgħid li il-patt ma kienx perfett, allura qed tgħid li Alla għamel xi ħaġa li ma kienx tajba. Mentri le, ejja noqogħdu attenti x'qed jgħid l-awtur meta naqraw l-ittra kollha u rridu naqraw x'qed jgħid between the lines ngħidu aħna. Bej kelma oħra xikun qed ifisser. Vers 8. Imma Alla għax sab xi ċanfar fihom qed tarawha għax huma kisruh il-patt mhux għax il-patt kien ħażin. Imma Alla għax sab xi ċanfar fihom qalilhom. Ara, wasal iż-żmien jgħid il-Mulej li jiena nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. U hawnhekk qed naraw il-Pawlus allura qed jikkwota dak li qal Ġeremija. Dan ma jkunx bħal patt li jien għamilt ma' missirijietkom meta battom min idejhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu. La darba huma ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi. Jiena wkoll tlaqthom jgħid il-Mulej. Vers 10. Dan hu l-patt li jiena qed nagħmel mad-dar ta' Iżrael wara dawk il-jiem jgħid il-Mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom. U jien inkun Alla tagħhom u ma jkunu Alla tiegħi. Anke Pawlu qed jgħidilna illi meta l-poplu ser jerġa' lura, meta l-poplu verament ser jindem jerġa' lura, Alla jiktiblu l-liġi tiegħu f'moħħu u f'qalbu. Araw xejdilhom lil Lut Pawlu f'kapitlu 10, naqraw żewġ tifrus versi 16 u versi 17. Dan hu l-patt li jien qed nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid il-Mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhom. Qal ukoll dnubietom u ħtietom ma niftakarhomx aktar. Allum ħanifqu f'dan il-programm. Nispera li qegħdin issegwuna bil-Bibja ma' ġembkom u qed tikbu n-noti sabiex tkunu tistgħu tistudjaw dak li qed tisimgħu. Għaliex bħalma dejjem nidulkom ħbib tiegħi. Mhux biss li taqraw imma importanti ħafna anke li tistudjaw il-kelma t'Alla. Inkellek inti ħadd taqra biss ħadd toqgħod fuq dak li jgħidlek il-bniedem. Għax il-bniedem jgħidlek dak li joġob lilu, dak li jrid jgħidlek hu. Speċjalment biex ikun jista' jaħkmek f'ċertu knejjes moderni llum hija s-sistema li l-mexxej il-pastor jaħkem in-nies psikoloġikalment b'dak li jgħid u in-nies irabbu dak li ngħidu qass spiritwali u ma jimdenjawx ruħhom jiftħu l-Bibja biex jistudjaw imma jqogħdu fuq dak li l-pastor jew l-għalliem qed jgħidilhom u dan huwa żball li qed iwassal ħafna għat-telfin. Bħalma dejjem ngħidulkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insemmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.